Għal-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo m'għandhomx isiru mistoqsijiet dwar kif il-poplu Malti qed jinsteraq bil-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. U meta staqsejna meta l-Gvern se jirranġa l-famuża anomalija fis-sistema tal-arms, din kienet it-tweġiba tal-Ministru Refalo. Għaliex il-Gvern mhux qed jirranġa l-anomalija li hemm kif jinħadmu l-tariffi tal-dawl u l-ilma? Bis-serjetà. NetNews fakkar lill-Ministru li kien l-eks Prim Ministru Joseph Muscat stess li fl-2018 kien ammetta li kien hemm anomalija kif jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Kien hemm anomalija fl-2018 u ħad tiġi rranġata fl-2019. No comments iktar, x'naħseb li kelli ngħidlek qedtulek. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Iżda fil-waqt li Robert Abela u l-Ministri tiegħu jibqgħu ma jitkellmux u ma jridux min jitkellem dwar kif qed jinstaraq il-poplu Malti, il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li jrot lura l-ammonti li nsterqu u li qed jibqgħu jinsterqu minn Gvern Laburista. Il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jilqa' l-lawċin li jixtiequ jirreġistraw l-interess tagħhom fis-sub headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'ta' Sannat mill-5 ta' nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija. Persuni jistgħu jirreġistraw ukoll online fuq is-sit pn.org.mt/kontijiet.